Fl-2026 il-Gvern se jiskatta konsultazzjoni dwar l-estensjoni tal-lif tal-maternità u l-paternità. Dan ħabbru s-Segretarju għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul matul konferenza tal-aħbarijiet dwar il-miżuri soċjali bħala parti mill-budget għal-2026 bit-tema Ekonomija b'saħħitha futur għal-uliedna. Matul ħabbar ukoll se ssir diskussjoni dwar it-tisjieħ tal-lif tal-ġenituri il-parental leave. Sal-lum dan il-lif huwa ta' 4 xhur b'xarejn minnhom bi ħlas u li jista' jittieħed sakemm il-wild ikollu 8 snin. Għaldaqstant se jiġi propost illi jiġi estiż għal ġenituri li jaħdmu għal rashom. Enfasizza dwar l-importanza tal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u fil-fatt ħabbar li s-sena d-dieħla se jittellaw bosta fora li fihom se jiġi diskuss l-estensjoni tar-remote working għal kull dinja tax-xogħol fejn hu possibbli. Tkellem dwar dan anka fl-isfond ta' tħassib dwar in-nuqqas ta' ħin li jista' jkollhom il-ġenituri biex jibbilanċjaw il-ħajja mal-karriera. Llum propja indirizzajna dan il-ħsieb għaliex ħabbarna illi mis-sena d-dieħla bi proċess b'saħħtu ta' dialogu soċjali li ser jinkludi lil kull min jista' jagħti kontribut ser inkunu qed inkomplu nsaħħu dawk il-miżuri relatati ma' work-life balance. Tkellem ukoll dwar il-fond ta' liv għal ħaddiema li permezz tiegħu ħaddiema li jkollhom liv żejjed jagħtu b'donazzjoni b'mod volontarju biex dan jintuża minn ħaddiema tas-settur pubbliku. Dan huwa immirat għal persuni li jaffaċċjaw sitwazzjonijiet diffiċli bħal mart. Dan se jiġi estiż għal persuni li għadhom kif kellhom tarbija u li jaħdmu fis-servizz pubbliku. Dan kollu propju jindirizza il-ħin ta' kwalità tal-ħaddiema tagħna mal-familji tagħhom. Fil-fatt il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon għalli n-nefqa soċjali l-2026 hija ta' 2,600 miljun euro li jfisser aktar flus fil-but tal-familji. Għalli għalkemm il-finanzi mhux kollox il-miżuri soċjali se jgħinu fl-investiment għall-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol. Dak budget fejn żidna n-nefqa fuq benefiċċji b'120 miljun u jivatajna enfasi wkoll fuq il-familji bit-tfal għax iridu hekk mhux biss nitkellmu ngħidu hekk u hekk imma nuru wkoll nfaċċjaw anke realtajiet demografiċi. Tem li kull budget għandu jkun immirat lejn ir-realtajiet soċjali iżda hemm kategoriji oħra li jimmeritaw aktar attenzjoni.